Mela, niltaqgħu għal podcast numru 8. Lejliet il-logħba ta' Malta kontra l-Olanda, però hawnhekk m'għandix il-Van Dijk. Però għandi goalkeeper, mhux talli kellu suċċessi tiegħu bħala goalkeeper, talli mexxa t-tim tal-villaġġ li hu tant iħobb, mexxih b'mod issa naraw professjonali li ftit imexxu t-teams f'Malta speċjalment fil-Premier bħalu u bħal tim li bena madwaru u dan huwa Omar Borg. Jiena niftakru żmini li kien għadu żgħir kien dulċier ġo Lukanda u kont kien rebaħ il-plejer tax-xahar darba tal-programm li kont nippreżenta replay dak iż-żmien u mod intervistajtu hemm. Kontajtni kejk. Kontajtni hu. Illum Omar huwa d-direttur, assa tgħidu president tan-Naxxar Lions. Id-darba ħan-Naxxar inkejthom ftit jien għax kienu jgħajruni ħafna, naħseb il-memija kien isaħħanhom kontrija Martin Attard, ħabib tiegħi. Però niftakar kienu jinħarqu minħabba li kien hemm ħafna battalja bejn rabat u n-Naxxar min jitla' u min jinżel, u għala kienu jgħidu għax ir-rabti naqlaħħa jiena bħala ġurnalist. Però Omar, kien hemm kitbuli ħafna dakinhar f'dak il-podcast, kitbuli ħafna naxxarin li inti mqabbad magħna, però nibqgħu narawk għax nieħdu gost nisimgħuk. U ammirajthom kien mhux mqabba biex ninki ftit, biex inqajjem ftit dawn di xejn kont naxxar. Però tqajna parti, issa jien u inti, u għedlek ħataqgħu. Tista' naraw. Qed li ġibni fuq il-programm u ngħidlek kif naħdmu aħna u x'għandna. U bqajt naħseb. U rajtkom l-aħħar logħba. Mhux dik biss, imma l-aħħar logħba skantajtuni vera labtu vera tajjeb. Li rajt dik il-logħba qabel tqajt miegħek fil-parti għaskont ngħidlek ħataqgħu żgur. Ġifieri anzi. Toħolqu ħafna ċansijiet u però tfallu ħafna ċansijiet, hemm hu l-iżbal tagħhom. Però jien nemmen li min joħloq iċ-ċansijiet fl-aħħar joħodhom jiġu. Ġifieri fl-aħħar tibda ġibhom ir-riżultati u l-punti. Però mhux se nitkellmu wkoll dwar Naxxar it-tim, nitkellmu dwar Omar u l-mod kif Omar ħoloq dan il-grupp dal-kumitat ta' Naxxar Lions meta intom Omar la għandkom każin, la għandkom ground, għasfejt iltaqgħu u xorta ħloqtu tim li qed tagħmlu ħoss, qed tilagħbu tajjeb ħafna u minarija kont qrajt jew smajt li qas djum għandkom, tom tim qed tmexxu l-logħba tal-futbol b'dak li takkwistaw tużawh. Sew qed ngħid Omar. Nirringrazzjak tal-istedina tiegħek, nieħu pjaċir nerġa' narak lura fil-futbol. Futbol għandu bżonn nies bħalek. Kif qed tgħid tajjeb inti naħseb li l-istorja tan-Naxxar fl-aħħar snin għandha tkun ta' forsi eżempju wkoll kif wieħed jista' imexxi klabb jidħulu modest, però ovvjament għalina għandna storja tagħna, storja ma' kważi 100 sena fil-futbol. Li xorta tista' tikkrea bl-imħabba lejn it-tim u lejn il-logħba u b'entużjażmu tikkrea atmosfera u sinerġija bejn grupp ta' nies bl-istess viżjoni u bl-istess imħabba lejn il-beċċ tagħna li noħorġu mill-comfort zone tagħna. Normalment l-esperjenza għalmetna ħafna timijiet meta ma jkunx hemm president ngħidu aħna li jġorri l-pisu. Jew kellha kif jitlaq president li jkun iġorri l-pisu. Kif kellna fil-passat in-Naxxar u nibqgħu nirringrazzjawhom għal dejjem għax fil-futbol naħseb in-Naxxar presidenti bħal Michael Zametta Bona bħal Dione Drago krejaw l-istorja fil-Premier Malti. Però naħseb li l-viżjoni tagħna jew l-idea li wkoll li dejjem nemmen fiha jiena li jekk taħdem bil-aql u tista' toħroġ tipprova toħroġ mill-comfort zone tiegħek biex mhux ngħidu isma' m'għandniex president bħalissa li
li huwa jista' jġor il-pis biex niċċallenġjaw fl-ora divizjoni, noqdu nistennew forsi nibku Inti President ħaddiem. li jiġi ħadd. Aħna President għandna, llum għandna ex-player Adrian Fenek, li nirringrazzjah li wara li Lino Policino wara 5 snin servizz. Min żmien diffiċli ħass li jistgħu kien wasal il-moment li l-klabb qiegħed fuq sisin sodi u jista' joħroġ minn dak il-kariga. Illum għandna President li kien jilgħab magħna, mħobb it-tim bħalna, tara fin-nies li tagħna jiġifieri jifhem eżatt kif qed naħdmu aħna, kien daħal fil-kumitat s-sena oħra. So qiegħed parti mill-parti importanti, jiġifieri aħna jiena nħobb dejjem għalkemm fil-futbol wise nitkellmu mal-coaches u nieħdu deċiżjonijiet għall-aħjar għall-klabb fejn jitlu speċjalment fuq pjanijiet u fuq futur tal-klabb. Ovvjament il-President irid ikun il-persuna li fl-aħħar mill-aħħar jgħid ikru wieħed jew il-barka biex ikun għaddejjin jiġifieri. Huwa importanti li jkollok figurehead li jtik is-support u jgħinek tieħu deċiżjonijiet tajbin. Ovvjament aħna. Inti direttur. Jiena neħuħseb il-ġurnata naħseb neħuħseb il-futbol u li il-gazin tan-naxxar. Aħna għazin aħna homeless nifna l-affarijiet, pero li iktar weġġa ta' qalb li kolli, li wara l-logħba aħna wara kull logħba nirbħu u nitilfu, ġifieri l-aħħar 9 snin kemm inni rġajt irritornajt mal-klabb għax jiena kont irritornajt 9 snin ilu, meta dak iż-żmien kienu għawen naxxar bil-Premier, inkun għad nilgħab fil-Premier dak iż-żmien, u kien grupp fil-kumitat li hemm minnhom għadhom illum hemmhekk u bħal ħafna biża li jkollhom it-timijiet meta jaqgħu mill-Premier kemm dik il-biża li issa jisfaxxa kollox, nibqgħu niżlin sat-third division, niftakar kienu ġew kellmuni, Simon u Pierre qalu li isma' ikkonsidra jilgħab magħna ħalli għaqdu ma nibqgħux niżlin, nippruvaw niżommu fiċ-challenge. Għanejlek intix tgħid ħażin, sa? Jien niftakar Rabat li fil-Premier mu suċċess iktar minn naxxar, meta rebħu t-tazzi kollha sentej fuq xulxin, meta baqgħu niżlin sal-aħħar diviżjoni u llum spiċċaw l-aħħar li fl-antik kienu jridu jerġgħu japplikaw biex jilagħbu. Jiġifieri da li qed tgħid inti biex ma tibqgħux niżlin ġrat li t-tim ta' pajjiżi, li t-tim li jiena kont parti mill-kumitat dak iż-żmien. Ma tgħidx tkun biża', aħna ma nibżgħux li niġu relegati, jew nispiċċaw fl-aħħar diviżjoni, mhux dik il-biża', ġifieri jiena il-biża' tal-klabb tiegħi li jitkisser il-klabb. Klabb li jilgħab fl-Amateur, jew fl-Amateur 1, jew fl-Amateur 2, jew fiċ-challenge, jew illum fil-Premier League. Għalkemm kulħadd jipprova jiċċallenġja jibqa' fil-Premier u tilbaħ it-tazzi. Ra li jista' jiġilu klabb li ma jkollux in-nies li qed jieħdu d-deċiżjonijiet li qed jipproteġu l-klabb għall-futur tagħhom. Jiena li nitilfu ħadd tkun imdejjaq wara l-logħba, għalla ħares tkun regolagat, mhux l-ewwel darba tim ta' naxxar. Però meta inti taqa' u l-klabb jaqa' bil-problemi, hemmhekk għandek problemi kbar. Li taqa' fil-futbol u l-klabb għadu b'saħħtu, għandek grupp ta' nies jaħdmu, għandek grupp ta' players li huma tal-klabb, għandek nies li qed tiffunzjona, m'għandekx dejn fil-klabb. Naħseb li dak huwa normali fil-futbol, mhux normali meta inti titmur tiffaċċja. Normali li m'għandekx dejn. Li tfalli fil-futbol wieħed ħajrbaħ. Fil-timiet l-oħra kważi kollha ħajnfallu. Jekk noħdu bekk il-mar. Aħna m'għandniex it-target nieħdu l-lig. Aħna l-peċer tagħna huwa li bl-isforz li nagħmlu qegħdin fi spotlight fl-ora diviżjoni. Issa nistgħu nkunx fil-Premier, però xorta naħdmu xi fil-Premier u jekk qegħdin fil-Premier naħdmu biex nibqgħu fil-Premier. Però mhijiex ossessjoni li lesti nirriskjaw il-klabb. Naxxar għalik. Bus, aħna jiena tlajt naħseb mill-aħħar ftit. Naxxari. Bħal kol raħal. Jiena għandi tlajt minn ġor klabb. Ex fil-pjazza, trabbejt kważi fil-pjazza, kun noqgħod fil-pjazza, fin-nesja tan-naxxar 20 sena, dak iż-żmien niftakar in-nesja l-iskolla. Għasta maġġara tkun minn naxxar u tmur telab ma' nesja oħra, tkun għadek illum il-ġurnata in-nurseries. Naħseb li 50% tat-tfal m'għadhomx mill-istess raħal. Ġifieri mhix xi ħaġa ġdida li jċċalqu tfal, però aħna għalina kienet li tmur tara naxxar fil-Premier dak iż-żmien, ikollu dak iż-żmien nitkellmu aħna fl-aħħar tal-80s u bidu tal-90s, kien hemm euforija kbira. Allura inti li xi darba tilbes il-kier tan-naxxar għalina kienet mhux
kiet ħolma li l-lum il-ġurnata. Pero fit-triq, intom it-tfal tan-naxxar kontu, naxxarin. U l-naxxarin l-ikbar għadu sportiv tagħhom huma l-mostin. Fil-futbol, hemm dak id-derbi, fil-futbol. Bħal kol raħal kollu d-derbi tiegħek. Hemm inti mort mal-Mosta. Eżatt, jiena. Kulħadd kont tan-naxxar. L-ewwel derbi U fraħt fil-Premier. kont tan-naxxar. Il-verità, ġibna riżultat kont tan-naxxar, il-naxxar rebħu wkoll, kien hemm drabi li rebħu. Ovvjament kien l-iktar logħbiet mill-logħbiet kollha fil-ħelab. Kienu jkunu bsina. Jien naħseb kont fortunat li kważi labt 500 logħba bejn Premier u Challenge. Naħseb li dak kienu iktar 4 partita 5 li kont niddejjaq nilab. Tiddejjaq tilab. Ma mbax ikun il-pjazza tan-naxxar, xejdulek. Ma konx immur tal-għada, il-rispett kien kbir, jiġifieri minn dejjem, jiġifieri minn jafni jiġifieri jaf li jien ma naxxar għalkemm ma kontx qed nilab ma naxxar. Dejjem kont nissapportjhom, third division kont immur narhom jiġifieri minn ix-xiwiet qatt ma kellna se klabb. Però ovvjament fil-karriera tal-futbol tiegħi, meta kont qiegħed fil-prime, qed nilab fil-Premier, naxxir dak iż-żmien ma kinux din fl-ewwel diviżjoni. Jien ħassejt li dak iż-żmien kien iċċaqlaq 20 sena, għaliex l-ambizzjonijiet li kelli jiena ma kinux kompatibbli mal-ambizzjonijiet li kellu l-klabb. Dak iż-żmien ukoll kienet mexxijiet differenti, inkla d-deżgħir, l-ġurnata timmatura, tipprova tagħti l-pariri li tfal li hemm illum biex l-imbistek ma jagħmlu żbalji li għamilt jiena wkoll. Huwa importanti li nies fil-futbol llum ħafna klabs ikollhom figureheads li jkunu fuq il-bank u jkunu fil-komitati li labu l-futbol. Huwa importanti li kemm dat tip ta' nies biex jindirizzaw l-żgħażagħ tagħna. Inti kemm irbaħ, Tunuri? Nadjama Dik Amerikara u trophy u promotion għal-Premier ma' msejda, ma' naxxar. Dawk, veri. Man nazzjonal qatt ma lab. Gara, man nazzjonal labt under 21, kon regolar fl-skwadra, u għamil 3 snin fl-skwadra akbar. Emma Perez darba friendly, man nazzjonal kelli. Ma kellekx fortuna man nazzjonal. Għandilek, jiena mħossejtni fortunat li għamil 3 snin nitrenja veri f'għadin taħt Dużan Fritzin dak iż-żmien, veri dak iż-żmien kien hemm il-krema wkoll kif hemm illum, veri kemm livell tajjeb, ma kienx daqshekk faċli tilab illa għaliex il-logħbiet kienu ħafna inqas minn tal-lum. Veri konna nilagħbu 6-7 partiti, veri la kien hemm kompetizzjoni 2 biss kien hemm, dak iż-żmien naħseb kien hemm qed ukoll il-Rotmans Tournament kien isir qabel, veri kien hemm ftit partiti li tista' tilab u friendlies kienu jkunu 3-4 f'sena. So ma tantx kien hemm ċans toqgħod. Però inti doqt ir-rebħ. Meta rbaħt ma' Bikikara. Meta dduq għar-rebħa hija sabiħa wisq. Illum ma' pajjiżek ma doqtu qatt. Kien ibgħat żewġ promotions ma' naxxar. Għalija meta ħares lejn is-suċċess li għandu klabb tiegħi llum, is-sodisfazzjon ma tidherbaħ it-tazza huwa kbir, speċjalment għad tkun plejer, dak tibqa' ġurhom għal dejjem. U klabb jibqa' jsemmihom fl-istorja tiegħu. Jerbaħ 4 leaks, 3 leaks, 10 leaks, intimiet li lebħu fuq 20 leaks. Quindi dak huma xi ħaġa ħibqa' ġurhom dejjem il-klabb. Però xi ħaġa bħalna li huwa diffiċli. Għandek ix-xewqa tiegħi huwa li npoġġu f'pożizzjoni l-klabb tagħna li mingħajr aħna draħmu ħafna, aħna il-kumitat tal-lum. Kif ġibuhom il-flus? U kif bnejtu dat-tima, x'ngħidu kif inhi? Issa rajtkom, mhux smajt, mhux qrajt, għax taqra riżultati, n-naxxar raġaw tilfu, tittara l-logħba. Għax hemm differenza. Titlef u kif. Vera telfa, ma titlef u kif hemm differenza. Kif innexxielek għandkom grupp tekniku jew il-kumitat kollu? Biex bnejtu dat-tim għax intom għandkom barranin tajbin. Naħseb li fl-aħħar 3 snin, jiġifieri ħana naxxelna 3 sena sta fil-Kamer Premier, naħseb dejjem konna fortunati u bravi li nexxinna nġibu barranin tajbin biżejjed biex mepoġġuna f'pożizzjoni nikkompetu ma' timijiet ta' portata ħjar minna, jew budgets ħafna ħjar minna. Aħna probabbilment konna dejjem fost l-inqas budgets dejjem f'dak 3 snin veri sentejn ilu, s-sena oħra u dis-sena naħseb fost l-inqas la nofqu. Però l-futbol mhuwiex il-flus biss, għax alla ħares il-futbol jilagħbuh biss. Ma jitfaħħomx fil-ground jilagħbu. Aħna kif qed inti aħna krejajna budget li ma mmurx fuq persuna waħda u niddependu minn dal-persuna. Illum xarra simili, eżempju, il-nixxom jagħmlu il-Belt Valletta, il-Belt Valletta taraħħom illum
minn Facebook kif jiġu għal-partita, veri video, serjetà, veri hemm xi ħaġa. Il-president tagħhom mhuwiex dan il-oligarka ngħidlu jien ta' biljonarju sa ma nafx għandu, ankun onesta ma naħsibx li joħroġ il-flus dat-tip ta' Joseph Portelli, Ħasan Victor Zammi, Joe Caruana Karin, Tony Bezzina, li kien jibba Victor Xriħa li jibbaża t-tim kollu fuqhom. U bħalku, il-belt Claudio Grek u dak li ħoloq struttura. Bħal mintom ħloqtuha b'mod iżgħar, għax intom ma tkomx in-nies li għandhom. Dwar nies nixtieq Ma tistax tipparaguna l-belt m'għandna xejn. Il-belt tissemmi għandek is-saħħa tan-nies warajk. Fil-futbol għandek istituzzjoni, tista' tgħid, you can go. Hija reġjun. Aħna, però aħna il-way ta' kif qed taħdmu l-belt illum. Adattajni jgħajsu 6-7 snin ilu. Ovvjament fuq skala ħafna żgħar, għax ovvjament it-targets tal-Valletta mhumiex tan-naxxar. Però int kif għattajb inti jista' jkollok persuna li jieħdok f'pożizzjonijiet li tiċċallenġja. Imma mbagħad jekk jiġba, jieqaf, jiddejja, jitlef il-motivazzjoni. Warajh issib il-vojt. Mhux insiex, mhux bil-fors fit-teġek, għax ħafna presidenti. Ma kellkom president li għamilkom hekk? Aħna, nistrejlek is-sura tagħna, veri, però wara jitlaq dak, apparti li ma jħallix din, jitlaq ma jħallix din, però jħalli vojt li n-nies ikunu tażnu. Minti li s-seġilu li klab jitlef in-nies li jaħdmu. Aħna jgħidu x'jgħidu, il-futbol tagħna huwa dak li hu. Veri aħna llum ġie president xeri switch u bdejna ċ-challenġew, għada xeba u ġejt tim bħal kull tim ieħor, veri taħseb. Min baqa' jimbuttak lilek huma? Jien naħseb il-motivazzjoni u għandi grupp ta' nies miegħi li ndejjaqhom kuljum, veri id-differenza bad klabb bħalna klabb kbir li aħna jdu naħdmu ħafna iktar, veri aħna l-work rate tagħna il-ħin li niddedikaw lill-klabb. Fejn tiltaqgħu? Għax intom l-uniku klabb naħseb. Jien naħseb li għasalkom clubhouse, sa? Aħna m'għandniex. As ground. Għax il-ground tagħkom kien tal-privat, kien jintuża għal naħseb kontu d-daħlu xi ħaġa, ma kienx tagħkom għal trade fair dak iż-żmien. Fil-parkeċ. Fil-parkeċ, għal-parkeċ qed ngħidlek jien. Mhux ħażhom tim tal-Villa fil-Premier. Dik hija again, aħna 4 snin ilu issa tlefna l-gazin ħabba l-liġi tal-kirjiet. Dik weġġetek ħafna lilek. Aħna tfal li hemm illum u tfal kollha veri u n-nies il-klabb tal-futbol kien jisu l-qalb tal-raħal, f'kull raħal. Ħafna drabi il-gazin tal-futbol ikun il-klabb. Kollha ta'. Ma aħna xar dejjem hekk kien. Qed fil-qalba miż-żgħażagħ konna għaddejna minnu anke minn mhux direttant tal-futbol. Jekk tiġi fil-festa kulħadd tgħid imur sal-gazin tal-futbol għadna sal-lum. Ġifieri llum għadna narmaw bis-saħħa ta' minn ħargazin illum, ġifieri jtina l-aċċess u nirringrazzjawhom biex ikun nistgħu narmaw il-bar quddiem. il-futbol. Narmaw il-bar hemmhekk, ovvjament il-Kunsill flimkien l-awtoritajiet jgħinuna biex ikun nistgħu narmaw u għall-inqas fil-festa nexxinna nintaqgħu kollha jiġu ħafna viri. Però l-komunità naxxarija tarhom fil-festa li għaddiet kollha maqudin flimkien, in-naxxar jiġu minn kullum kien, in-naxxarin għal-festa sabiħa għandkom. Però ssibu għajnuna mbagħad minnkom jew ħadunna l-gazin m'għandna xejn, tox palissa. Jgħinu? Hemm bżonn ta' messaġġ? Illum meta nagħmlu attivitajiet in-naxxar lines, minn attività fil-miliet, minn attivitajiet fis-sajf norganizzaw eżempju attivitajiet aħna l-fundraising tagħhom ma' dawk jiġifieri ġieli għamilna xi concert b'event miegħu li konkollu naħseb ikonna fost l-ikbar ġaraħal, mhux għalhekk l-ikbar ma fost l-ikbar u jkunu organizzazzjoni tajbin u serji u n-nies jiġu. Ovvjament x'in jiġu għall-ground hija differenti, x'in jiġu biex jiġu l-ground again, ma jkollokx dik il-nies ma jibdew xi xogħol li ħajċċallenġjaw diffiċli. Intom qed li meta jiena qed li n-naxxar mhux qed jitellgħu nies, qed li aħna l-iktar ntellhom iż-żgħar. L-statistika m'għandix, però naħseb li miż-żgħar jista' jkollu iva. Intom ħassabbar. Jiena li ħassabbar naħseb ikollhom iktar fil-verità. Għax ovvjament għadhom telajn. Ħassabbar ukoll qed jirabu tajjeb. Għadhom telajn allura għandhom iktar nistaħħu għadhom iktar bl-entużjażmu, però meta tagħmel 4-5 snin tkun ġa fil-Premier tinżel titlef ħafna minn dan l-entużjażmu in-nies. Però naħseb il-mod ta' kif jaħdem il-klabb illum u l-mod li nixxu jakkwista l-affarijiet illum
illum għandna art fiċ-ċentru tan-naxxar, ġifieri fuq l-outskirts, però potenzjalment qed nistennew li tidħol fil-liġi tal- Sa jkun ground ta'kom. ħajkun għandna art, għandna art, ġifieri kif tidħol fis-seħħ il-liġi li qegħdin nitkellmu fuqha biex tissassi retail apart il-futbol commercial, il-klab jista' jkollu futur. Għandna ground li imbena li għandna l-agreement mal-ħajer nistgħu nużaw, ġifieri għandna ċess bħala monta snin mistatin tofsar qudiem ħajkoll lest fis-sajf li ġej, hopefully Mejju Ġunju nitlu fih. So il-futur tagħna għax irnexxielna nistikjaw. Imma issa l-preżent fejn titrenjaw. Illum nikru aħna kull ġurnata nikru ground, ġieri m'għandniex ground fiss. Five-a-side ukoll ġieli. Dak iż-żmien tal-five-a-side, ovvjament Għadda. fil-Premier ma tistax, mhux għax għadda, għax in-nies li tagħna Joseph Side jitrenjaw. Aħna għandna spiża kuljum. Il-majjes nikrulhom, il-kbar nikru, l-under 17 ġieli jikru, għax ovvjament ma tistax inżommhom Joseph Side, ma tistax timmaġina 12 barrani bit-tim tal-Premier niżilhom il-five-a-side, però il-bandli sakemm krejajna is-setup għamilna sentejn u nofs nitrejjaw il-bandli. Kemm jiswew 12 barrani huma? Rejlek, jiswew, però Is-salarju personali tagħhom kemm x'affarijiet. l-iktar li jiswew Kemm inti, jiswa l-klabb, il-grupp ta' barranin, fejn joqogħdu b'kollox. l-iktar li jiswew inti ovvjament għandek barranin li jew timiet li jġibuhom 5,000, 4,000 fix-xahar. Għandek barranin li jġibhom b'1200 Jaf fix-xahar. ikun aħjar minn tal-5,000. Ġifieri, għandek barranin li jistgħu joqgħdu flimkien, għandna eżempju aħna joqgħdu flimkien barranin tagħna, tista' tikkri appartament tal kull barrani. Għandna L-aħjar ma sibhomx miż-żewġin. l-ideali. Kolla problema għodi għor, li fija, ma kollox mizzewġin, veri kollox Jallu fiħtijaw, parties kollox kuljum. fiħtijaw. Li ma, l-irtnejlek jena aħna il-players nfittxuhom mux biex iġu għawnek biex ikun l-axħar stage tagħhom. Jew aħna nipprovaw nfittxu players l-istess iż-żar. Aħna fil-fatt Maltin għandna ħafna żar. U għandna barranin li jkunu għadhom qed ifittxu l-esperjenza biex mhux jibqgħu aħna jien nipprova. Meta nġibu barrani dom jisma' ma nġibux barra biex jibqgħu hawnhekk. X'hekk jibqgħu hawnhekk għandna problema bih. U li tiġi hawnhekk bil-mentalità li juri titlaq minn hawn. Mhux jibqa' jilab Malta, ġifieri jekk jiġi jekk għalih fil-Premier mhux ħan iddejjaq. Jagħmilha showcase. Imma jiena rridu jekk bil-mentalità li jilab list jitlaq minn hawn ħalli hu juża lilna biex jidher ħalli nkunu nistgħu il-klabb jieħu lura il-flus li jkun li investa fih. U ħa esperjenza u telaq minn hawn illa għaliex ngħidu x'ngħidu meta bnielab fl-Ewropa huwa ħafna aħjar meta tilab fieri il-Brażil u tilab is-South America. Fieri Volja aħna Malta, ħafna Matejja. drabi nagħlmuh il-lik tagħna, il-lik tagħna mhuwiex mormi. Fieri aħna ġibna players li b'CV u b'livell tajjeb ma nġabrux fil-Premier. Jekk ma jkollux l-aċċ u l-volontà li jaħdem u juri u jagħmel extra effort, ma telabx. Fieri jkompli jiġi player normali. Kif player jitlef flaċ, mhux tejba ma naxxar. Fieri aħna ma sax nżommu players hawnhekk komdi bil-paga li għalintom aħna. Għax inkun għandna problema, aħna rriduh jiġri wara s-suċċess tiegħu biex jitlaq minn hawn jekk jista' jkun. Ma inti kont taqbel mal-MPL u taqbel mas-sistema ta' kampjonat? Ma ngħidlek, illum fieri mhux għandeni pubblika, jieri aħna ma konniex favur dal-format, però ma jfissirx tkun ma tkunx favur m'għandekx taħdem. Fieri nemmen li ittieħed vot, aħna tajna l-idea tagħna. Għalkemm salvajtu naħseb bis-saħħa ta' dal-format. Ma tistax tgħid għax inti dal-format. Jekk tot il-punti li kellkom naħseb ta' kontu. Għaniri, ma tistax tgħid għax inti issa qegħdin nilagħbu fadal 3 lobijiet u mbagħad għandek top 6 u bottom 6, ġifieri inti mbagħad ma l-aħħar 2 għal punt tiġa taf li għandek relegation decider. U kieku forsi iktar kopra punt, kun evitajt is-salvazzjoni kieku bil-Atlanti. Però mhux se tħof dak is-suġġett, għaseb tkellimna biżejjed. U iva Qatt għalli kellu jgħid, le ma li l-iktar li narħa. Ma jettallu. Le, l-iktar li narħa forsi taffetwala ikolla impatt. Le apparti li żdiedu l-ammont tal-lob, li ovvjament wieħed jitjelabhom. U titjelabhom fil-żmien jilagħbu magħna, jifieri mhumiex faċli biex imdorrin nagħmlu tip tal-lob kollha. Iktar ma jkun kompetittiv il-lik, ovvjament, inqas ħajsibu postijiet it-tfal tagħna. X'inti ħafna drabi player żgħir
ikun qed jistenna dik l-aħħar nofsija, forsi tkun klab ikun salfa qabel allura jkun jista' jilagħbu, illum il-ġurnata kif ġie l-format, ovvjament fih sabiħ tiegħu, l-interess tiegħu, però jista' jkun li t-tfal tagħna isofru il għaliex ma jsibux daqshekk ċansijiet. Imma issa dis-sena li tkun mal-bottom 6 jew ma tkun mat-top 6. Jew nistoqsija fil-vojt qed nistaqsija. Għax moħħok fit-top 6 ma x'temmel. Le, mhux qed Mhux inti, kulħadd it-top 6. Kulħadd top 6. Ara fil-verità naħseb issa d-stage huwa diffiċli biex nkunu mat-top 6. Fadlinna 3 partiti niġbru punti kemm jista' jkun biex nkunu qegħdin għadna fil-ġlieda biex kif jaqasmu t-timijiet għall-inqas nkunu qegħdin viċin tagħhom jew ġiex punti vantaġġ jew għall-inqas tibqa' viċin. Nemmnu li kif qed nilagħbu kif għattajb inti dat minn partiti tista' tgħid fl-ebda partiti ma konna inqas mill-avversarji, anzi naħseb li ma ħadniex punti biżżejjed daqs kemm produċejna, joqqasna fejn nipprovjaw. Ma bil-kara kellkom roba kbira. Ma naħseb bil-kara ma rsax lok, ma ħaltajxien l-istess mal-Valletta li konna tajjeb. Mal-Valletta. Ġieli konna tajjeb. Il-Valletta huwa wieħed mill-aħjar tim se qed jilgħab, Valletta huwa diffiċli Bidu ħafna. ma derx li ħajkun tajbin daqshekk. Imma bħalissa- sew in-nies warajhom ma nafx għandhom Dik l-ikbar bħalissa huwa l-ikbar ostaklu għaliex inti biex għandhom meta attakk. tkun plejer u tara dak is-supporters huwa diffiċli ħafna biex taffrontom il-bild is-saħħa li jkollhom il-plejers tagħhom. Huwa kull plejer jieħu biex jiena ma tħodd ma bil-kar kont biex tħares tisma' dik lajta kif taqbad il-ballu nimbuttawk. Crowns kif bħal tal-ħibs tħoss il-nies qed jimbuttaw mill-plejers tagħhom, veri huwa vantaġġ. U inti semmejt li qed ikun hemm ħafna logħob. Għal-plejers jgħajjew ukoll. Imma tiskwadra kbira, tiskwadra naqra ikbar. Per eżempju, il-Ħamrun, is-sandom tal-Ewropa wkoll, dieru għajjinin l-aħħar logħba. Fil-fattilfu. Jgħidu forsi ma tilfux ħabba, però taffetwa żgur, u jista' jkun ukoll li anke t-tempo tal-logħba. Jien personali qed ma tawilhom xi tnejn il-logħba kien jistieħu ġurnata oħra. U ċekkjajt fil-fatt kellimni għal Anabela li l-Ħamrun kienu ċafolati darba minnhom f'matchday sħija kienet inbidditilhom kienu kontra l-Belt. Tiftakar ma kinux laqgħu fil-bidu. Bidet kulħadd. Però fuq li ġara kien li issa ma setawx minħabba li mill-bira, mit-tnejn, minn Monday, kienet l-International Day, daqshekk, ma jistax jintlabu lob, imkien fl-Ewropa. Ma jistax jagħmlu lilhom it-tnejn. Mhijiex faċli, u l-iżvantaġġ li għandhom il-Ħamrun li qed jilagħbu il-ħamis tkun logħba ta' ċertu standard, ġieri mhux qed jilagħbu logħba tal-kampjonat Malti jew ta' trofi fejn qed tilgħab ma' timijiet inferjuri u tista' tippejsja l-logħba. Mhux xi smiet li nafuhom bħal-Milan, ma xorta ma m'għandux x'jaqsam ma xorta il-level huwa ħafna għoli u naħseb il-biċċa xogħol għamlu l-Ħamrun. Issa dwar il-konċessjoni tal-logħob, mill-bidu ta' Ottubru sal-aħħar tas-sena hemm 13 il-weekend. Il-lig se jintlab biss f'6 weekends. Mela, hemm 4 weekends Jubilee Cup. 2 nazzjonal u 1 Christmas break. 4 weekends Jubilee fissru 4 midweeks għal-lig. Ħajkun hemm iżjed midweeks. U għal konġestjoni ma ħoloqiex il-format tal-MPL, ħolqu anke di tal-Jubilee, anke teams nazzjonali. Fil-fatt, Phase 1 tispiċċa fit-tieni ġimgħa ta' Jannar ħatkun id-darba, l-ewwel fażi. U hija 3 ġimgħat iktar tard mill-staġun li għadda. Żidu ħafna tal-lob. Ndi biex xogħol li kellna rest u matchday 2 mele ċaqqas, ġieli naħseb li għandhom biċċa xogħol diffiċli ħafna biex jiffitjaw il-lobit kollha. Min niftakarni fil-passat jgħet tagħmel xita, konna ħaslu il-matchday u tilku praħħa within 3-4 days. Illum il-ġurnata naħseb li qas nistgħu għas-sekk irridu ma nistgħu nagħmluha. Ma naħsibx li din tal-Jubilee Cup ħolqot l-ikbar il-problema. Rajt ovvjament mhux ħatejn, però ovvjament ma tistax timponi li l-assoċjazzjoni tagħmel tazza u ma tagħmelix inħabba l-format. Jiġifieri naħseb li
in ġenerali huwa normali Iva, li ma meta tgħid li irid ikollok skwadra ikbar, irid ikollok iktar flus. jew inkella tispaċċu l-iżżar. Aħna ma dejqux nilagħbu l-iżżar. Aħna ħallogħba kemm mal-Valletta u kemm mal-Sliema kemm ġiex plejers li wieħed għadu minor u l-oħra dejjem qabeż il-minors dis-sena. Kellna xi plejers ovvjament tal-kbar Maltin li ma kinux. Interessanti, għax ħankun onest. Jiena nibqa' ngħid, jgħidu x'jgħidu, jiena kont fil-ġurnaliżmu intis ħafna tal-futbol Malti, għanzi kont editur tal-futbol Malti fejn kont naħdem. Żmien li int kont telab. Kont toll it-tazzi. Għal-mollejt. Jgħaw ħafna jgħidulek li ma naqbix magħhom. Ma l-futbol spiċċa madux li kien, x'vera ta'. Jien naraħ li l-futbol evolva fid-dinja kollha, inbidlet il-logħba, inbidlet. U allura nemmen li bil-forsi tikollok il-barranin, però timmissja li kont nara fil-ħafna Maltin, ara Joe Brinkat, ħansemmi Joe Brinkat, Gilbert Aġus, illum tari erba ek, tarafhom, u bqija l-oħrajn, Alright, mbagħad idrom il-Brasiljani, Arġentini, mill-Balkani, Jiġifieri, imma xorta qabel kont nimmissja dawk iż-żgħażagħ jien, għadni illum nimmissjahom, imma evolva d-dinja kollek, ta'. Illum aħna kulħadd juhu pexxina bit-tfal tiegħu, aħna jiena nuhu pexxina l-tfal tagħna deħlin u jibdew u jitlu u tilab iktar Maltin, jien minix kon, anzi, jekk il-coach li jisma' naħseb li għandna nagħtu ċans iktar iżżar. Min għandna ħajsib backup full support għax aħna nemnu li iżżar ħadd tihom iċ-ċans. Mi qed iċċellenġa tazza probabbilment ma tantx jista' tihom iċ-ċans, jew irdu kollu sitwazzjoni li m'għandux kontroll fuqha. Kollok xi wieħed Jew imma klab ħalla, jekk ma nemnux fiż-żar, jiena nesirix kif ħan ikkonvinċi t-tfal tagħna jilagħbu l-futbol. Jekk jiena ma wassalx il-messaġġ li jekk ħaqek u jew inkellek għandek iċ-ċans jew tiġik il-possibilità inti ħadd jieħdu. Ovvjament. Jekk ma tilabhomx. Ovvjament, però ovvjament minn naħa l-oħra irid kien hemm full commitment minn naħa tat-tfal. Jien l-ikbar ostaklu li nara fil-futbol tal-lum, speċjalment fit-tfal tagħna, biex it-tfal tagħna xi tentam naxxar, it-tfal tal-lum. Mhux illum m'hawnx talent, jiena li talent dejjem qiegħed hemmhekk. Li m'hemmx il-passjoni biżejjed li ma l-ewwel ostaklu jiena inkompli. Jiena nixba nisma' u nintaqa' illum daħseb jiena. Qiegħda fil-Malti. Ma naqbilx jiena fi żmieni. Jien ħansemmi eżempju żgħir. Naħseb li qed jarana jiena meta kont żgħir jekk ngħidilha l-ommi isma' mhux semmur iktar iskola tan-naxxar. Qed tgħidlix ma tmurx. Tagħmel xi ġimgħa ġewwa. Jekk ngħidil isma' iddejjaqtni tal-coach tan-naxxar tal-futbol ta' under 12, ta' under 13, ta' under 12. Naħseb mhux qed nara kif qed nara ħmiej, ħudni ma' klabb telefin jgħidok ma' klabb ieħor. Jew hemmhekk, jew tilabx iktar futbol. Jiena aħna drajna li rridu niġġielduhom is-sitwazzjonijiet. Illum huwa faċli li alright, ħadd għandu l-freedom li jiċċaqlaq, ma m'għandniex imponġu għajja l-ewwel soluzzjoni li ma l-ewwel ostaklu jekk il-coach ma labjekx illum jew għajjat miegħek il-coach jew għandek problema, inti tibdel it-tim. Ma din għandek il-provi tagħha inti. Għax għamilt 3 snin mat-tim nazzjonali jew sentejn. 3 snin ma 3 snin mat-tim nazzjonali bil-qiegħda ma labtat kif waħda friendly. Jekk inti tħobba. U xorta, you're proud of it. Mhux qed tilhom ma nilabx seb ieħor. Inti tidħol, tittadatta għas-sitwazzjoni li qiegħed fiha llum. Jiena mhux ħeddeqni li kien ma breħikara, irbaħt il-lik. Però kien hemm ħafna drabi li ma labx ukoll. U jekk issaqsi l-membri tal-kumitat ta' dak iż-żmien u sħab il-plejers, kont inkun wieħed milli nifraħ kemm meta nirbħu nejn fit-training, ġifieri anke l-coaches dak iż-żmien. Inti jekk inti qed tagħmilha bil-passjoni, qed biex tagħmilha, m'għandekx għalfejn tkun taħt l-spotlight. Jien m'għandix għalfejn kun taħt spotlight biex nagħmel xi ħaġa biex jarani xi ħadd, jekk jiena qed naħdem għandna x-xahar,
95% tax-xogħol li nagħmlu aħna ikun mit-tnejn sal-ġimgħa jew mit-tnejn sas-sibt fejn ma jara ħadd. Tiġri tintaqa' ma' dak, issolvu l-problemi tal-barranin, tarif tit-trenja kif ħanġorru l-blalen, kif ħanbidlu l-ground, dak huwa x-xogħol tagħna. Mbagħad kien hemm siegħa u nofs li tidher taħt il-kamera tal-logħba. Jekk jiena ħanixel nibda naħdem f'dik is-siegħa u nofs, ħammar għal-logħba, la nsibu gerijiet, aħna għandna grupp ta' nies, mhux jien biss. Illum ħafna mill-klabs saru jħallsu biex ikollhom servizz, xi ħadd jiġbollok il-blalen, xi ħadd jaħsellek il-gerijiet, xi ħadd Ġildu biex imur. Aħna fortunati li għad fadlinna grupp ta' nies li għamlu dan l-affarijiet bil-passjoni, mhux għal-flus. Però jien għadna ġejjin l-esperjenza tal-jut kontra tim ta' Ġibilta. Ġimgħa l-oħra. Dan m'għadhom ħadd volontarju. Ħlief tal-kumitat. Fili dawn, in-nies kollha li kien hemm ġol ground, ġifieri fit-training session mat-tim, kulħadd bil-paga. Talabtu għawdex minn. Labna home, labnija Għawdex u labna ġimgħa l-oħra Ġibilta. Dan mandom dan qed nitkellmu Ġibilta, ġifieri passa poco kif kelmuna budgets bħal ta' Malta, ħafna viċin ta' Malta għandhom grounds, ġifieri ġiex grounds jużawhom kollha, nurseries 12 team, ġifieri basic ħafna simili tagħna. Dan m'għandhom il-ħadd volontarju, illa għaliex il-futbol mhux attractive għalihom, jew mhux passjoni li jarawh li tmur tagħmel kuljum 3 sigħat, qegħdin mhux il-logħba, int għandek nies grupp ta' nies li kuljum għandhom satejn u nofs kuljum mat-tim. Ġifieri tittasal nofs jaqbel il-plejers, aħna fil-każ tagħna idu nġorru għandna l-Lejdren, hemm ċappara li dana jaqbad il-van, irid imur fil-ground fejn jitrenjaw, daqqa trenjaw l-Imġar, daqqa trenjaw Santa Vendra, daqqa trenjaw is-Sirens, u mbagħad nitrenjaw il-Naxxar kuljum differenti. Dan irid jaqbad il-van bil-blalen, nġorru kuljum. Tagħmlu għall-komunità naxxarija. Huwa Blaħlas. jekk ma dawn jekk kollok tħallasom dawn in-nies kollha, semmi li paga. Jiswaw iktar mill-aqwa barrani li għandna, għax minn ħajrom da mhux ħatenjaw. Minn għal-plejer nistgħu nġibu ieħor, ma minn dawn in-nies aħna, kemm ħabdu ħallsu għalihom. Huwa importanti li nżommuhom dawn it-tip ta' nies. Irrid ngħidlek xi ħaġa, però wara ħanieqfu waqfa, mhux għar-reklami, ħġa m'għandniex reklami fih. Però minn dil-ġimgħa ħanibdew nagħmlu 5 minuti mal-bużu, ngħid xi ftit affarijiet inkun ġbart matul il-ġimgħa biex iwassal messaġġi. Il-ġimgħa l-oħra, kellna l-Matthew Spiteri, Matthew Paris, sorry, il-Viċi President tal-MFA, fejn tkellimna dwar il-prezzijiet tal-logħba Malta-Olanda. U wara li qal li jżiedu l-pakketti għal-familji, wara li għamilna sija nitkellmu, l-għada u l-pitada bdejt nara xorta attakki kbar kontra l-MFA fej il-poplu jidher li ma rridx jaċċetta dawn il-prezzijiet li joffrit l-MFA lill-poplu Malti u bdew jgħidulu issa morru warawhom intom u n-nies ħbib tagħkom tal-VIP. Jiena ddeċidejt li nċempel lil Matthew narġa' u għetlu kien Rom ta' ma kienx hemm fejn jgħidu jinxkedbu għax kollha jarhom. Għetlu kemm bietu, kemm mortu tajjeb. U bat li il-messaġġ. Ħansemmaħukom. Ġoni, verifikajt ftit il-numri u dak li tħaddidna dwaru l-ġimgħa l-oħra fuq il-podcast għadu japplika fit-totalità tiegħu, jiġifieri dak li konna qegħdin nantiċipaw il-ġimgħa l-oħra qed javvera ruħu, allura ser ikonna bejn wieħed u ieħor 10,000 ruħ. Ovvjament nieħu l-opportunità li nħeġġeġ in-nies li jattendu, ikonna l-opportunità li niddiskutu, niddibattu u nitkellmu darb'oħra dwar il-prezzijiet u x'nistgħu nagħmlu biex inġibu aktar follow lejn l-istedja. Kull kritika tinstema', kull kritika tingħata widen u allura aħna żgur mhux ser inkunu qegħdin dawk li ma nisimgħux. Imma kif għamilna diġà nieħdu l-azzjoni fejn hemm il-ħtieġa u anke fil-partiti li ġejjin ikollna ċans li niddiskutu dwar dan. Dwar il-fatt li qiegħda ssir kampanja ta' reklamar naħseb huma prattiċi normali li saru fil-passat li żgur se jkomplu jsiru fil-futur għaliex ovvjament nemmnu li hemm bżonn li nirreklamaw il-partiti tagħna. Nagħmlu aħna tagħmel l-MPL, ssir barra minn Malta, anke l-United ħossu ħtieġa li jirreklamaw il-partiti tagħhom aħseb wara aħna. Din id-darba ħadna l-okkażjoni però wkoll flimkien ma' dak li huwa rreklamar għamilna numru ta' kompetizzjonijiet biex nkunu nistgħu nippremjaw
u nagħtu n-numru ta' tickets b'xejn sabiex dawk l-nies ikunu jistgħu jattendu. Again, xi ħaġa simili saret mill-FIFA riċentament fil-konfront tal-World Cup fejn ħabbret illi kienet tagħmel kompetizzjoni u tagħti n-numru ta' tickets b'xejn ukoll similarment għal World Cup. Ġifieri, again, prattiċi li jsiru, li jkomplu jsiru għandha ssir parti mill-dak li huwa l-futbol tagħna li aħna rridu li nkomplu nirriklamaw u nkomplu nħeġġu l-futbol u nkomplu nkabruh. Saqsajtu mistoqsija oħra. Qedlu il-nsiba qed hawnhekk, qedlu minn 10,000. Kemm se jkunu b'xejn minnu? Again, fil-livelli normali, normalissimi ta' kull partita kbira jew żgħira jkun hemm percentaġġ li huma komplementari jew jingħataw ministeri, jingħataw politiċi, jingħataw l-sħab kummerċjali tagħna, jingħataw lill-membri tal-clubs, presidenti, delegati, segretarji, so fil-livelli normalissimi. Kif ikonna l-figuri finali nkun nista' ovvjament ngħaddilek bla ebda diffikultà il-figuri, però il-figuri huma normalissimi bħal tas-soltu. Nirringrazzja l-Matthew li dej li kien available għal mistoqsijiet għax huwa importanti u għettu li sanġiba u interessanti għal popolati. Qed jgħid 10,000 mhux ħażin. Il-500 tispiċċaw daħalhom marraġa. Var 10,000 mhux ħażin, però jridu jisu l-aħħar logħba ta' 7 snin ma' Spanja. Kienet intlagħbet f'Marzu. Kien hemm 16,350. Ma' Spanja jew ma' l-Ingliżi jew ma' Taljani. Ma' Spanja ma kienx hemm daqshekk nies. Jien naħseb li 10,000 huma tajjeb ħafna meta tqis li fadal l-4. Ma' Spanja fit-2019 16,542. Tinsiex li fadal 5 ijiem. Li fadal kważi 4 ijiem. Però mhux ħażin għad gergil li kien hawn. Mhux ħażin. U Spanja u l-Olanda mhumiex l-istess saqqas. Spanja kienu champions, ġifieri l-Olanda huma tim validu ħafna. Merba plejers minħabba ta' Van Dijk naħseb mhumiex ta' Gullit. Jiena il-messaġġ tiegħi naħseb li kulħadd għandu f'dan l-affarijiet irridu nkunu xi responsabbli meta nikkommentaw għax tista' tagħmel ħafna ħsara b'messaġġ illum. Aħna kollha Maltin, aħna nistgħu ngħidu bħala klabb jiena la m'għandi ħadd ma jgħid man-nazzjonal, ma jinteressanix. Imma aħna ħafna drabi mmorru jien hu biex irmu tim nazzjonali għalli huwa sodisfazzjon li tara dat tip ta' timiet jilagħbu Malta, però jiena ħossni nuhu pexir. Anke meta nilagħbu mat-timiet iż-żgħar, nuhu pexir imur nara tim nazzjonali, il għaliex jien ma rridx noqgħod naraħħom biss mat-timiet it-tajbin biex iċ-ċanses nirbħu tagħna jkun vera żgħir. Aħna għandu pexir nikkompetu jiena il-Malta jekk għandi mmur naraħħom ħafna drabi l-logħbiet kollha, jieri meta nkun nista' mmur u hekk għandna nagħmlu, jieri l-istess ħaġa l-messaġġ tiegħi huwa l-support ta' klabb tiegħi. Jieri ma jfissirx għax m'hemmx president jew nkella m'għandniex ambizzjoni niċċellenġjaw għalik. Ma mhux nara l-klabb tiegħi. Għandna l-importanti jekk jiena nemmen li jekk jiena nħobb il-klabb tiegħi għandi interessani x'huma jagħmlu klabb tiegħi, jieri jiena anke ma jiġux il-logħba, ma wieħed jekk tħobb il-klabb għandek issaqsi isma' kif inhu sejri l-klabb? Kif qed jaħdem? X'assets għandu l-klabb? X'idjun għandu l-klabb? L-lum ġurnata klabb tagħna huwa ħieles minn kull dejn. Għandna asset, għandna l-art, għandna ground ħajkun lest, għandna nursery għandna l-fuq 220 tifel, għandna tim qiegħed fil-ħora diviżjoni, għandna barranin tajbin li tista' tgħid kollha għandna l-option li nżommuhom għax aħna l-players tagħna ninġibu b'dej il-kondizzjoni. Naxxa jiġew jarawhom żur jafu li il-riżultati sa' jiġu f'xi ħin jew ieħor. Ma kif ma jiġux, ħana kollha nsegwu t-timiet ta' barra, jiena ma nkunx naf il-players ta' jekk insegwi t-tim li nżommi jew barra. Ħant l-ewwel semmejt għax jiena nżomm mal-Milan bħala tim. Ħajkemm ħafna nies jgħidu kif għadt il-Milan illum. Però bħala tim żgħir. Anke Matthew pajjiż mal-Milan. Sinjal li huma tim ta' storja kbira. Però il-players ta' Milan mhux kollha tkun tafhom. Chairman tal-la Joseph Muscat mal-Milan. Popolari. Jimbis mal-Inter. Popolari. Ma soċesni u għos nissawat. Li għon għednej li għu li kien titħobb xaħġa t-support jaxħa all the way, mux ma taqbillek bis, jon kalla ma tinti komdu l-support jaxħa. U nasab li dak għandu kun il-messaċ taħda, fl-axħar mill-axħar għanna napprezzaw l-miqet jaħdem għal-klab. Jiddedika l-ħin għal-klab, veri mux għetnejt għalija, jena
jien nagħti x-xogħol tiegħi, nagħmel sagrifiċċju, mija tagħmlu l-familja tiegħi sagrifiċċju għaliex biex tmexxi klabb tal-futbol titħafna ħin. U l-lum il-ġurnata qiegħed naqqat in-nies li mal-kbar fil-row tiegħi huwa li flimkien naħdmu flimkien biex kif nitlu fil-ground ġdid naħdmu aħjar biex innaqsu l-ispejjeż żejda fejn jista' jkun naħdmu tal flimkien. Issa nixtieq ngħidlek insaqsik xi ħaġa fuq di tan-Nesri. Monday fl-ewwel programm ta' il-kampjonat Tenvi Monsignor għajjem każ l-interessani, semma Nesri. Musot nsemmi minni semmija, nvinta. Minnarija semmija, ma nafx xħallija, ma ħanejtek. Pero mux għax ħallija. U jisom ġew kritikati għax daw bħatu xi 9 emails lill-ġenituri ta' tfal li għalulhom isma' it-tfal tagħkom ma nistgħux nibqgħu nżommuhom hawn, ma waslux fil-livell jistgħu jilgħu biex inħalluhom bil-qiegħda qasufer, alla ħantukom ċans li toħduhom u jiffrankaw 800 euro li jħallsu fis-sena, 800 euro semma Endvin, ma nafx x'daqshekk, imma hekk semma, ma nafx kif iħallsu kulħadd jien. Minn fuq il-programm, prosit l ħaġa kien programm tajjeb ħafna Endvin. U però jiena li kontem dil-qiegħda ma konx naqbel miegħu. Mhux dwar l-istorja, l-istorja għandu il-karti fidejh. Li ma ngħidx li għamlu ħażin in-niesri, għax hekk int għandek ħafna tfal. It's very easy, nżommhom hemm, noħollok 100 euro jgħodu dejjem bil-qiegħda. X'qed intihom jien. Li qed ngħidlek isma' ħudhom x'imkien ieħor, jew waqqaf mhux tajbin għall-futbol, għamel inti jew provhom band oħra għax assessjajnihom. Samina assessjom il-coach, mhux dawk il-coaches tagħhom jiġu assessjawhom. U ħudhom band oħra. Forsi l-isbal ta' din nies li kienet tibatu lill-ġenituri email. Kont nibat għalihom. Unkellimhom fuq il-jiedhom. Għax int missier, Omar. Missier int? Missier. Tħoss. Inti jien dejjem qed it-tifel tiegħi ma kienx tajjeb. U kien jiġi jgħid il-coach ma jilħabniex mar-rabat mal-Miners. Qedlu ħanajdek kont fil-kumitat. Darba mort rajtu jilab under 18 Miners, it-tifel, u jiġru għal-ballun qoddimu jew wara qasjaf. Qedlu jekk il-coach jilabek inkeċċieħ. Qedlu għax l-ebda coach musa jkollu l-Maradona jitfgħu bil-qiegħda. Jilab l-aħjar. Għalih. Qabel ma wieġbek fuq din biex nagħlaq fuq il-punt tal-ewwel naħseb li Skużani. le ma importax, irid nirringrazzja mod speċjali lil Xwan u lil Silvio Camilleri u Silvio Attart li flimkien mejdi li naħseb iktar tlieta minn nies fil-komitat li ndejjaqhom għaliex ovvjament kif għadlek il-ħin kollu għaddej, klaq ġieli minn qiegħed fil-Premier anke fiċ-challenge illum għandek ħafna xogħol x'tagħmel magħhom il-komitat kollu ċari, Krista, Sandro, kollha il-President Adrian li support li tina Pier, il-komitat kollu x'maħalli ħadd barra. Għaliex flimkien nexxin nagħmlu xi ħaġa li mhijiex faċli li tagħmelha. U għandna nkunu kburin li qegħdin nagħmlu xi ħaġa li mhux kulħadd jista' jagħmelha, li dikkrea dat tip ta' tim li taqqad kważi moviment. L-idea jekk kienet? L-idea? Ħaniri, jiena daqsxejn jiena min jafni jiena ma nikkontentax li nipparteċipaw. Jiena jekk tgħid isma' nipparteċipaw. Tkun kompetittiv. Kompetittiv issa. M'għandniex flus, ma importax xorta se kompetittivi. Aħna kif għadlek it-tim tal-Miners għall-ewwel darba fis-sena tal-klabb. Rebaħ il-lig tal-Youth u morna nilagħbu kompetizzjoni Ewropea. L-istess l-istess komitat. Però biex nirrispondi għal din tan-nies biex niġi għalija. Jien ma nafx dil-istorja ma segwejtix. Ma segwejtix onestament minix qiegħed komdu li nirrispondi xi ħaġa li ma nafx il-fatti eżatt. Però kulħadd għandu jifhem ukoll li jekk iżommhom hemmhekk ħajgregru mod. Jekk ħad jgħidulhom isma' għall-intelest u l-ġid ta' tfal tagħkom ħerdiġ. Hija sekkieta ta' miġiex naħat il-verità. Għanfin għalli kien hemm xi tnejn minnhom li ma jgħidux jittrenjaw ma jgħidux jafu bil-futbol iżjed. Tista' tiġri, tista' tittoqgħod hija sensittiva, però mbagħad fl-istess ħin tittara l-interess ukoll tal-grupp li kien hemm veri għalhekk għatlek tevalwa daqsxejn kollox jiena again nispera ma jkunx dat tip ta' problemi, huma l-iktar problemi diffiċli biex it-teħedilja fejn hemm it-tfal, speċjalment dawn li kien hemm il-ħolmet ta' tfal tagħhom
Fieri, Tal-ġenituri. Ħafna ħon tal-ġenituri direttament ta' tfal. Emmek huwa l-iżball. Jiena nemmen li l-ħolm għandu jkun ta' tfal. Il-ġenituri qegħdin hemmhekk biex ngħinu tfal, isibu posthom u jwettqu l-ħolm tagħhom. U mhux ngħidulhom li impossibbli jew hija possibbli, li ttihom l-aħjar għodda biex jaslu sa fejn jistgħu jaslu. Jien nemmen li tilab fil-Premier, jien kont fortunat tlab fil-Premier. Però kont ikun sodisfatt kieku l-livell tiegħi kien ikun ta' amateur. Kont nilab amateur. Għax jiena nilab il-futbol kienet l-ambizzjoni tiegħi issa. Jekk kien kapaċi naf fil-Premier, nimbutta ruħi u naħdem biex naf fil-Premier. Però li tilab fil-challenge mhux xi diżur. Il-klabs ma rridux noħorġu bl-impressjoni li min qiegħed fil-Premier illum jew min jirbaħ il-lig huwa biss tajjeb. Aħna għalina sodisfatti u ultra mill sodisfatti bl-affarijiet li kwistajna aħna, li nnexxielna nakkwistaw fil-ground u bl-affarijiet li għamilna bħala klab, huwa sodisfazzjon tagħna, huwa target tagħna, mhux kulħadd għandu l-istess target, fi u tfal l-istess. Inti jekk jiena nagħmel il-ħolma tiegħi nimponija fuq it-tfal tagħna, hemmhekk tlaqna ħaġa inteġa, għax forsi t-tifla ma interessax il-futbol. Grazzi Omar. Grazzi lilek. Naħseb li għaddit mal-għajsi, ħadd pjaċir. Vera, ġifieri, qed nitkellmu fuq naxxar, qed nitkellmu għax kull klabb għandu l-glorja tiegħu, kull klabb għandu l-mod kif imexxi, huwa mod differenti kif tmexxu intom, mertu tiegħek u tat-tim li bnejt madwarek, u rridu ngħidulek grazzi għax-xogħol kollu tagħmel għall-futbol Malti bla ħlas. Nirringrazzjaw lilek, importanti li jkollna dat tip ta' programmi, jiena għal dal-aħħar snin student ukoll ġurnalisti biex jiġu u nurruhom kif qed noperaw aħna, minn fejn qed noperaw aħna llum għandna kamra tista' tgħid taħt l-art viċin il-latrina fil-pjazza hemmhekk huwa l-ħab tagħna fejn nżommu l-istor. Huwa storja sabiħa l-futbol Malti, għalkemm aħna ħostuna żventurati li at this stage qegħdin kif aħna. Ma ħossuna fortunati li din għalmitna u nexxielna krejajna setup biex naħdmu biex niġġieldu l-battalji li poġġietna. Wara kull maltempata toħroġ ix-xemx u waslet għalikom. Grazzi, nirringrazzjak għattu seguna, niltaqgħu bħallum ġimgħa.